l-ħwa fl-Australja, kull nar ta' erba fid-disa neqsin 20 ta' filaxija fuq wa. Il-Prim Ministru Robert Abela inawgura x-xogħol estensiv ta' restawr u modernizzar ta' dar il-Mediterrana konferenzi fil-Belt Valletta b'dan ix-xogħol estensiv sew sar f'dawn l-aħħar 10 snin. F'diskors li għamel il-Prim Ministru tkellem dwar l-importanza tal-preservazzjoni tal-wirt storiku f'pajjiżna speċjalment f'binjiet li għandhom potenzjal fil-Belt Kapitali. Il-Prim Ministru nota kif dawn l-aħħar 10 snin il-Belt qamet fuq saqajja u n-negozju fil-Kapitali bdew jieħdu l-ħajja. Dr. Abela tenna lilhom il-Belt mhux talli rkuprat iżda il-mekka tal-attivitajiet kemm kulturali kif ukoll soċjali. U nemmen li l-fażi li jmiss issa ta' tkompleta reġenerazzjoni tal-belt tittenfasizza fuq ir-residenti tal-lokal. Jiġifieri mhux se naċċetta sitwazzjoni fejn għandek tantu tant tisħiħ ekonomiku li trasforma ruħu f'tant proġetti sbieħ fil-Belt Valletta. F'binijiet bħal di tal-lum li restawrajnija, fil-Palazz tal-Gran Mastru, f'binijiet oħrajn anke tal-privat, jiġifieri niftakru kemm proprju ftit metri l-bot minn hawnhekk kellek binijiet 11 senilu dilapidati kompletament. Fil-kummenti mal-medja, Dr. Abela enfasizza dwar il-bilanċ li għandu jkun hemm. Bilanċ bej il-jeddijiet tar-residenti u jien nemmen ukoll il-jed tar-residenti li jgħixu bil-kwiet ġewwa darhom huwa sagrosant, dak m'hemmx kompromessi miegħu, u mbagħad ukoll il-bilanċ li jieħor mal-komunità kummerċjali, jiġifieri jekk għandek xukoll lukandira li qed jgħidu nisma. L-inkonvenjent l-inna ma jenix pjuttost itellifna. Għandek sidin ta' barż, ġifint għandek interessi korrispettivi jew kompetittivi ma' xulxin. Li jridu kol jifmu illi biex ikun sostenibli l-operat tagħhom irridu jirrispettaw ir-residenti. Jien irrid Belt Valletta minn ar-residenti fija, assolutament li belt hija vibranti għax mimlija bir-residenti. Min-naħa tiegħu il-Ministru għat-Turizmu Clayton Bartolo sostna li apparti li dar Mediterran iqas kulturali u turistiku f'dawn l-aħħar snin dan il-post infetaħ għal diversi setturi kulturali u kummerċjali matul is-sena kollha. Il-kap eżekuttiv ta' dar il-Mediterran għall-konferenzi Pierre Fenech spjega li diċenju ilu ġew informati li kien hemm strutturi fi stat diżastruż u minn hemmhekk beda dan ix-xogħol estensiv. Spjega wkoll kif bil-ħidma kollettiva ġie reġistrat profitt sena wara oħra.